Fil-kas fejn tfaċċa is Beppe Fenekadami l akkużi u maħasil ta' flus, akkużi li fi klim avukati li jahdmu fil-kamp kriminali jiwaslu għal-pieni mill-aktar horoċ u għalek u indikazzjoni tal-gravità tal rejat fajnejn il-liġi. L-avukat Franco De Bonos spiega li rejad ta' ħasil ta' flus jista jwassal biex persuna ta' diġuri u għapun ibli pina massima ta' 18 il ħabs u multa ta' żewġ miljoni u 500.000 euro. fuq Titkellem fuq reati li jistow juġu deċiżi minn ġuri, minn orti kriminali u minn ġuri. U għallura għed titkellem fuq t-istatajt liktar kategorija ta' reħati seri. Fl-investigazzjoni ta' Capital One, il-suspet tal-investigaturi kien li kien għed jintuż l bank of Valletta biex jinħaslu flus ġejjin mid-droga. Kien il-rapportat li 5 miljoni u 300 daħlu fil-konta Capital One fuq medda ta' 4 snin. ħaġa li zidit il-suspetti tal pulizija Il-transazzjonijiet saru bis-sem ta' Baltimore Fiduciary Services li direttur ta’ħa kien Beppe Fenekadami. Iżda il-kas ta' Capital One għet jikun ma'ijus ħasil ta' flus. Fejn inti kollok fliejes u r minn attivita' kriminali, per esempio, minn trafikar ta' drogi, fejn jista jkollok u koll liħ sostanziali, fejn jisir proċess biex il-provenienza ta' dawk il-flejjes tiġi moħbija. U dan jisir permessa kontijiet, permessa diversi kumpaniji, sabiex jinħebba l-provenienza ta' dawk e, il-flejjes li kunu ġejjim min attività illegali. Minn kejja l-investigazzjonijiet li għajmu sospetti l-autoritajiet Maltin, waqfu l-istarriċ taħħom għabell ħar elezzjoni ġenerali. Skondak il-rapportat dan wara li tfacċa isem PEP, Politically Exposed Person. PEP li ma kienħat għajr il-viċi kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami li kien assistent fil-Ministeru tal-Intern. Dan kollu wassal biex il-Prim Ministru ħatar inkjesta minn tletek simħalfin inkjesta u koll li tixed is-serjetà ta' dan il-każ.